Ix-xita tas-Sibt filgħodu ma qatgħetx qalb il-pubbliku li ħareġ bih ġaru biex isellem lill-Arċisqof il-ġdid fl-okkażjoni tal-ingress solenni. L-Arċisqof Scicluna beda l-jum b'mument ta' talb fil-Knisja ta' Ħallija, il-post fejn jgħix, u wara beda l-vjaġġ tiegħu lejn ir-Rabat. L-ewwel waqfa f'dan il-lokal kienet fis-Santwarju Madonna tas-Saħħa għal mument ta' talb u wara mexa l-Knisja ta' San Dominku. Fost oħrajn hemm intlaqa mill-Arċisqof Emeritu Monsinjur Pawlu Cremona. F'kull post fejn beda jieqaf l-Arċisqof spikkaw l-anzjani, il-persuni b'diżabilità u anke l-familji bit-tfal li jingħaqdu f'din iċ-ċelebrazzjoni. Tistax ma tiġix, bartu mhux tiġi trid għax meraviljuż dan l-isqof. Għax ħassejt ħafna verħ u qed inħoss li nixtieq narah. X'inhu ma l-kwalitajiet tajbin li taħseb li għandu l-Arċisqof il-ġdid? Jidher umli, dħuli u naħseb li se jagħmel il-ġid. Narak emozjonata, għaliex daqshekk emozjonata? Ma nafx. Minni hekk tamma. Qed nieħu pjaċir. Taħseb li għandu kwalitajiet tajbin l-Arċisqof il-ġdid? Jisu vera nice. U jider jisu li jider pal persun li jħobb il-nis u jħobb jgħin u hekk. L-Arċisqof il-ġdid der kuntent bil-merħba sabiħa li beda jingħata kull fejn waqaf. Fosthom fil-pjazza tar-Rabat fejn żar il-Knisja ta' San Pawl u għamel ukoll waqfa fil-grotta iddedikata lill-istess qaddis. Minn hawn il-qudiem kien akkumpanjat mill-banda Konti Ruġġieru u l-banda Lil Adam. Mal-ħin in-nies seta' tapprezza aktar il-kariżma tal-Arċisqof il-ġdid. Jien naraħtħuli ħafna u veru jiċċajta imma f'affarijiet serju. Li dejjem bit-bissima naħseb li naraħ imur ma' ħafna nies, ma' ħafna ġenerazzjonijiet differenti. Meraviljuż, bellezza għalija. L-kariżma li għandu tal-għaġeb kemm sabiħa. M'għandix dubju, wieħed mill-aqwa sfijiet għalija. Il-waqfa li jmiss kienet il-Knisja ta' Santa Marija ta' Ġiesu fejn fl-Oratorju ta' San Giuseppe għalit talba s-Sinodu tal-Familja u talba lil San Giuseppe. Emminata tifkira mill-Franġiskani Minuri, pupu żgħir liebes ta' Arċisqof, kif ukoll ċertifikat ta' twelid tiegħu għax kienu huma stess li għamduh f'Toronto, il-Kanada. Bejn waqfa oħra n-nies ma naqsux milli jikkummentaw dwar l-istil li għandu jkollu l-Arċisqof il-ġdid. Naħseb iridu jaddattaw li jimxu mal-ħajja tal-lum, għax is-soċjetà inbidlet minn kif kienet qabel. Illum hawn ħafna affarijiet pereżempju fuq taż-żwieġ, familji mkissrejn u hekk. Naħseb l-importanti li anka jimxi fuq ta' qablu li jilħaq forsi nies li huma mweġġajn u huma mbedin li jkun taraj li imexxi l-merħla lejn is-sema wara kollox. Fil-Knisja ta' San Mark iltaqa' mal-kappillani tal-parroċċi kollha bħarsa lejn ix-xemx minflok ix-xita ta' filgħodu hawn tajjar 3 ħamimiet bħala simbolu ta' paċi. Fil-Knisja ta' San Mark kien milquh mill-mixja neokatekomenali kif ukoll minn folla ġmiela mill-pubbliku Malti, buħut minnhom emozzjonati għal din iċ-ċelebrazzjoni li qed tilqa' fiha l-Arċisqof il-ġdid għall-Arċidjoċesi ta' pajjiżna. Minn hawnhekk l-Arċisqof Charles Scicluna mexxa proprju għad-daħla fl-imdina biex hemmhekk jitkompla l-ingress solenni. Ħdejn il-kappella ta' Sant'Agata iltaqa' ma' ta' mexxejja reliġjużi, sellem ukoll il-mexxej tal-Komunità Iżlamika f'Malta l-Imam Mohammed Al-Sadi biex imbagħad daħal fil-katedral għall-iktar mument importanti taċ-ċerimonja.